l-esperti kollha tas-saħħa anki barra minn Malta qed jgħidu isma' it-tilqima hija soluzzjoni biex nelbu il-pandemija. Dr. Degwara, minħabba dal-kumment, ġbit l-attenzjoni, ġiet imċanfra minnek. X'qalet ħażin? Kan qogħdu nattakkaw il-persuni. Għax jgħidu xi ħaġa. Nistaqsik mhux nattakka. Le, mhux inti. Nistaqsik. Inti qed tikkwota ovvjament il xi ħadd ieħor li qed jipprovi jattakka. Qed nikkwota artiklu li nkiteb fil-Times. Rrid ninnota li għaddew iktar minn 20 minuta f'dan il-programm qed tintervista l-kap tal-Oppożizzjoni u sissa ħlif nirreferu għal persuni ta' kif nistgħu b'xi mod inġeldu l-kap tal-Oppożizzjoni jew il-Partit Nazzjonalista ma' xi individju jew ieħor jew nħolqu weġġ sissa għadni ma smajġ domandi. Lewis Galli kulħadd jaf minnu. Lewis Galli huwa persuna li ta' ħafna lill-Partit Nazzjonalista u bniedem validissimu, kien validissimu u għadu validissimu. Rej Bezzina huwa wieħed mill-persuni kapaċi illi jiena fdajt li jkunu qegħdin jgħinuni fl-uffiċċju li ħadd ma naqtawlu rasu minn qabel għaliex xi darba oħra f'ħajtu jidhirlu li għandu juri opinjoni hemm barra.